Yes, glory, glory, glory. نلقاكم اعزائي الاخوه الليله السنه الليله نمن المساج الليله هيكون بركه عليكم. يعني نلقاو الكلمه الملاي في قلبنا ونخلوا الاسبيرتو سانتو يمنسترالنا. اسبيرتو قديس grazie بوليت الاسبيرتو سانتو اللي انت تمنسترالنا الكلمه تياك الكلمه الفيريتا وتكمبلي الدوللنا العينين تاع قلبنا باش احنا نصيروا نافوك اكثر في اسم جيسو كريستو. امين هللويا. في الكتاب تاع جواني كابيتلو 3 جواني كابيتلو 3 خافنا منكم تعرفوا ذاك الفيرس جواني 3 في يسوع يتكلم فوق اتولد من جديد. هللويا اتولد من جديد. اللوم اشتقت اللوم بالمولاي بجيلي شحاجة فوق قلبي باش نتكلم مع البوبلو تاع فوق قال نمن ليا واحدة من الأكثر أفكار امبورتانت ريغوارد القلب تاعنا لنكونوا نعرفوا القلب تاع المسيح. القلب تاع المسيح في جواني كابيتل 3 فيرس 1 3 جسو يتكلم مع راجل ريليجيوس لودي لي كنت جاء في عينين البوبلو رجل سيو مأيوس من حفنة وجسو يعيد له ياك ويات ما يتولدش من جديد ما يساش يرى السلطنة الله. اللوم حنعمل لكم حنخرج لنا أكثر جوز دي الاسكتورة. Għaldaw li jintkom għandkom forsi xi verżjonijiet tal-Bibles bl-Ingliż forsi. Din iskrittura tgħid if you are not refathered from above. Jekk inti ma tiġix imwieled minn missier tas-sema tfisser. Int ma tistax tara s-saltna tal-Alla. Number 1 aħna nemnu fil-kelma tal-Alla u nemnu li skont il-kelma tal-Mulej bniedem ma jistax jisalva mingħajr ma jkun imwieled minn ġdid. It-twelid minn ġdid hija ħajja, hija relazzjoni ħajja ma' Kristu. Però it-twelid minn ġdid fisser li jiena u inti bdilna missier. Bdilna missierna. L-iskrittura tgħidlek li daw kollha li huma tad-dinja huma mwilda mill-missier الشيطان. جواني 8:44 التاني كورنثين كابيتلو 4 فيرس 3 الأول جواني كابيتلو 5 فيرس 19. كل منه في الدنيا كل من يتولد في الدنيا عنده مسيره كل مسيره هو الشيطان. ولك احنا نريد نتولد من جديد وكيف تيدا بالانجليز في شي فيرجنيت you must be refathered from above اللي تجي مولد من الجديد من المسير السماء. في الكتاب تاع لوط كابيتلو 13 كابيتلو 12 سوري الاوتور تاع الكتاب تاع لوط يقولك اللي احنا جينا مولده من المسير تاع السبيرتي the father of all spirits. شي تفسر اللوم عليك وعليا لكل منهم مولد من جديد عنده الاستاس مسيح. لكل منهم ولد من جديد جواني عنك في كتاب الروماني كابيتلو 8 من فيرس 14-16 جينا موتيا لسبيرتو تاع المسيح. غالاتين كابيتلو 5 جينا دوتاتي وجينا موتيا لسبيرتو تاع المسيح اللي بيخلن سيخول لله أبا. ملا واحد متى تولدنا من جديد هنا وانتي تولدنا عاش على المسير ولدنا من المحبة تيو ينا وانت خرجنا من قلب المسير. أهوى ينا وانت ما هنش ريليجيوس هذا المانو اكسبوز ينا وانت خرجنا من قلب المسير. ما سمعوا شيء جسم مين
ma jifhimx di, ħalli npoġġija minn ma jifhimx, għax nemmen li hawn minnhom wieled minna l-missier, minn qalb il-missier u ma jfissirx għax inti tħobb il-mulej jew xi wieled miġdid bil-fors taf kollox jew tifhem kollox. Infatti ma nemminx li hawn xi ħadd li jista' jkun jifhem kollox. Nifhem orrajt fl-ewwel Ġwanni 2 vers 20, 21, 27 tgħidlek li l-Ispirtu li hemm finkom jaf kollox, vera, l-Ispirtu tagħna fi Kristu diġà għandu l-għarfien kollu. Imma jekk kienu inti nimmissjaw din iċ-ċavetta tista' tkun imwieled mill-ġdid u xorta ma tkunx qed tara is-saltna. F-26 sena li jieni nimxi mal-mulej, naqra l-Bibja, nistudja, nixxierek, nevanġelizza, nimministra bil-grazzja tal-Alla. Iktar naraf li dak li ħana nipprova bl-għajna tal-Alla nitkellem fuq illum kemm hu kruċjali għal ħajja sinċira, onesta, pura fi Kristu. Meta jiena bdejt nimxi mal-mulej, fil-bidu tal-mulej, fil-bidu tal-Kristjaneżmu, ikollok ħafna żelu. Ma naħsibx li żelu waqaf fija, ma waqafx fil-żelu fija. In-nar tal-Alla ma waqafx fija bl-ebda mod. Imma qabel, meta inti titwiled minn ġdid u għandu jkollok iż-żelu għax hekk inti tintaqam Alla ma jistax ikun itibqa' l-istess. Jekk tinġenwament tintaqam Alla ma jistax ibqa' l-istess. Ma jfissirx għax int qajt Alla taf kollox. U laqqas jekk ikun ilek ħafna snin ma jfisser li taf kollox. Spara tkun għadek fil-bidu tal-mixja tiegħek fil-mulej. Imma l-biċċa xogħol hija di, jiena u inti meta nitwildu minn ġdid, qisna twilidna f'ħuġġiġa. Sirna ħuġġiġa. U għalhekk nibdew nevanġelizzaw bl-amment, nafġu l-kallita kollha ta' kull min hu madwarna, għax qed nagħmluha b'imħabba kbira għall-mulej, b'imħabba kbira li esperjanzajna, però ftit b'nuqqas ta' għarfien. Il-wisdom l-erf ikkun għadu limitat jew zero. Mbagħad tibda tikber fl-erf. Jiġifieri tibda titgħallem kif tapplika u tikkontrolla dak in-nar. Allora l-ewwel inti tibda ħoġġieġa. Però ma' żmien tibda ssir laser. Jiena u inti, dak in-nar huwa n-nar tal-imħabba tal-Alla li għandu għalik l-ewwel mhux idejak. Imma mbagħad inti bl-erf tal-Alla, bl-erf tal-Ispirtu Santu bdew titgħallem tiċċaneljah differenti. Għadu l-istess tip ta' nar, għandu l-istess tip ta' qawwa, immissa il-kome jitbiddel daqsxejn. Għax tibda titgħallem biktar maturità. Issa l-maturità ma tiġix biż-żelu, il-maturità tiġi biż-żmien u bl-esperjenza. Tiqaf qatt titgħallem, però jiena u inti aħna u nikbru nimmaturaw fil-mulej, nikbru iktar ma nikber mhux biss fl-għarfien, imma nikber nara fiktar l-imħabba tal-Messier. Dak huwa d-differenza bejn predikatur u ministru. Preacher and a minister. Meta jiena nimministra f'moħħi jiġini dak il-tabib professur li opera li għalkemm għandu ħafna għarfien imma qabel ma jpoġġuh fuq il-pazjenti waħedhom irid jagħmel dak li jgħidulu xejdulu mhux consultation. Inti tista' titgħallem kif topera ma jfissirx għax inti taf it-textbook mal-ewwel jitu kien xi ħadd topera fuqu. Ipoġġuk ma' xi ħadd. Grazzi. U jpoġġuk fi żmien għalkemm taf ħafna issa l-arfin għandek ħafna. Trid tpoġġuk ma' xi ħadd biex jgħalmek kif dik l-erf l-għandek tużaħ li l-pazjent ma tispiċċax toqtlu
dewwieħ. Ma jfissirx għax jiena għandi ħafna arfien u ma taqafx titgħallem. Bil-fors naf, u qed nitkellem hawn kollha għalija, naf dejjem kif napplikah, xi kultant nisbalja kif napplikah. U titgħallem minnu da. Titgħallem kif tapplika dak l-erf. Għax għalkemm il-verità tibqa' dejjem il-verità, però ħantikom eżempju. Il-mediċina, kwalinkwa mediċina, hija maħluqa għal ġid tiegħek. Imma jekk inti toħol tertu di mediċina, meta ġismek m'għandu bżonna, tista' tmarrnek, jekk mhux ukoll toqtlok. Hemmhekk jidħol l-erf tal-Ispiritu Santu li huwa lezzjoni oħra liha. Però li tagħmel id-differenza hija di li jiena nitgħallem naraf biex nkun nista' nopera fl-imħabba tal-Missier. F'kull ma nagħmel. F'kull ma nagħmel. Fl-imħabba tal-Missier li għandu għalija. Meta jiena u inti twilidna fil-ġisem, forsi jiena mhux ħaniftakar, imma niftakar fulidi. Meta ommi u missieri welduni, l-ewwel ma bdejt insir naf huwa min hu ommi u min hu missieri. Ma kontx naf li hemm Scooby-Doo hemm barra. Ma kontx naf li hemm partiti nazzjonalisti u laburisti. Ma kontx naf li hemm liju. Ma kontx naf li hemm id-demonju. Kull ma kont naf biss dadda mamma. Għant it-tifel tiegħi ħareġ iktar aħjar minni, għax mal-ewwel kif beda jsejjaħ il-liżem Alla. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Praise God, mal-ewwel Alla sejjaħ dak. Yahweh. Halleluja. Mbagħad wara Yahweh, almenu qalli dadda. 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 Mbagħad ġod il-mami. Imma l-ewwel ma sar jaf huwa li apparti, ovvjament, ma naħsibx li kien jaf li hemm Alla veru sens tal-kelma, imma kien jaf li hemm xi ħadd jixbħu u jismu Daddy. Għax id-Daddy u anke l-mami, ovvjament, kull ma għandi bżonn ituhuli. Anke meta nagħmel pupu fil-qalzit. Xorta jħobbuni, xorta jduru bija. Meta naqla fuqhom u nimlilhom wiċċhom bir-rimettar, jħobbuni. Arħila li forsi l-Papa Marja jaqla fit-toilet wara. Imma l-imħabba baqa jirċevija. Allura huwa jikber dal-baby, għalhekk id-drabi tant ikunu close meta l-affarijiet ikunu sew kif suppost, ikunu close tal-papa u tal-mama. U inti dak issir taf. U taf li għalik il-mami u d-dadi u mad-dinja għalik. Kull m'għandek bżonn daw jipprovdulek. Ħadd ma qatx tibżanti meta kont għadek tfal mid-demonju, mill-pesti, mit-terremoti, mill-aħħar tad-dinja. Għaliex? Għax inti l-iktar li kien importak għalik hija id-dadi. Sissa jiena tfal tiegħi sissa don fil-fażi jalla qatt ma jħorġu minnha. Li d-dadi huwa perfett. Ara ma tmurx tgħidulhom differenti. Adam joruni jisaftitilu t-tifel tiegħi għatlu xemma fija li inti ma jogħġbokx? Nothing. Daddy, you're perfect. Nalla ma kienx il-mara, dejja kienet talmu lezzjoni differenti. Ma fajnijiet fatti għaj. Sissa, għal-jom, Daddy is like God. You ask it, he gives it. Għal ġednejt jiena da. X'meta Ġesu ġi fid-dinja, ma ġiex jirrevelalna l-demonju. Ġi jirrevelalna l-imħabba tal-Mesih.
il-missier tiela u l-missier niesi. Fil-Vanġeli, ix-xitan ftit jisemma, tista' taqdon tondon fuq idejk. Il-missier mijiet ta' drabi jisemma. Għalhekk Ġesu jgħidilna jiena ġejt nagħmel ir-rieda tal-missier. Ġejt norikom dak li rajt lill-missier jagħmel. Jiena ġejt inħabbrilkom il-Vanġelu tal-bxara tajba tal-missier. Dak li jiena rajt il-missier jagħmel jiena qed nagħmlu. Jekk intom rajtu li qed taraw kif jopera l-missier. Allura Ġesu, meta der Ġesu, lid-dinja irrevelalhom il-qalb tal-missier. Bħalissa qed nagħlem kors jismu Theology of Righteousness. U waħda mill-affarijiet li jiena qed fil-kors hija li aħna jiena u inti għal dawk li intkom għadkom żgħar fil-mulej għadkom tibdew fil-mixja. Ovvjament intom tiġu River of Love u kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt tisimgħu preachings differenti u ħafna drabin għandi l-istil nħobb naqbad tema u nipprova naqbad dik it-tema bħalissa għalkemm illum differenti qed nagħlem kif timexxik l-Ispiritu Santu kull nhar ta' erba' fil-weekend inwexxi qed nitkellem fuq is-seħħer fid-dar tagħli u s-seħħer b'mod in ġenerali. Imma bħallum il-mulej qalli għamel naqra ditur u kellimhom fuq il-qalb tal-missier. Sewwa inħobb nagħmel sinsiliet. Infatti għal dawk li intom ġodda fil-mulej tmorru xi tagħlmu fuq id-demonju. Morru qabdu l-messaġġi li netkellem fuq l-imħabba tal-missier qegħdin kollha fuq il-YouTube. U erqu fihom. Ereq. Imtela fur bl-arfin tal-imħabba tal-missier lejk. Hemmhekk bissa. Tuqgħodx titkellem, ma toqgħodx tistudja fuq l-Apokalissi u meta tispiċċa d-dinja u jekk hux pre-trib, mid-trib, post-trib, jew kellha no trib. Tifhem? Dawn huma affarijiet li fil-ġisem ta' Kristu tajbin li tistudjahom. Imma għal ħajja Kristjana ma jżidulek xejn. Ma jżidulek assolutament xejn. Anzi, ċertu talim għal kemm huwa bibliku, jekk ma toqgħodx attent, tispiċċa jekk mhux venti għax hekk trid, l-għadu jużah biex iġib firdiet fuq affarijiet li huma dak li ngħidulhom non-essentials. Il-Kristjaneżmu tiegħi quddiem Alla mhux jitkejjel kemm jiena naf Grek, Hebru. Tajjeb, da tkun taf il-Grek u l-Hebru. Sewwa, jew kemm naf jiena pereżempju fuq l-Apokalissi jew fl-aħħar ta' żminijiet jew fuq l-Antikrist jew fuq il-marka tal-bestja, tajjeb tkun tafhom dawk l-affarijiet. U hemm bżonn inkunu nafu ċertu affarijiet fuqhom, speċjalment anke mħabba żminijiet li qed ngħixu fihom. Ma fl-aħħar mill-aħħar dawk mhumiex fejn il-missier irid lili u lili ngħix. Taf fiex jitaxxa il-missier? Fl-imħabba tiegħi lejh u fl-imħabba tiegħi lejk. Dak jitaxxa il-missier. Dak li jrid il-mulej. Għax l-imħabba tibni u l-arfin, issa l-kemm hu tajjeb, jista' jkun ta' arma ta' tifrik. Fil-ktib ta' Ġenesi kapitlu 2, minn vers 9 sa qisu vers 12, Alla jgħid jiena poġġejt il-ladam fil-ġnien. U fin-nofs tal-ġnien x'kien hemm? Is-siġra tal-ħajja. U mbagħad iż-żewġ versi wara Alla jgħid qal il-ladam li hemm is-siġra tal-arfin tat-tajjeb u tal-ħażin u qallu tiklilx minna għax il-mument li tikoll minna tmut. Eżis aħwa, jekk intom tidu timmaturaw vera fil-mulej, ħajkom ħaġa. Ipprovaw ifhmuni u toħdunix barra mill-kuntest. It-teoloġija jien nħobba. Imma inti tista' tikber fit-teoloġija, tibqa' karnali u tmur l-infern. Għax Alla ma jimpressjonax ruħu b'kemm
naf. Jekk irid nippressjona lil Alla mhux jiġifieri noqgħod indoq it-trombita. Nuri kemm inħobb. L-imħabba lejn il-missier u lejn l-ulied li hu jħobb. Illum jien konvintissimu u jekk ma taqbilx miegħi nħobbok xorta u jalla tkun kapaċi tħobbni lura. Nemmen li għal Alla għala bibu x'naħsbu aħna fuq ċertu dottrini. Totalment għala bibu. Importanti nistudjawhom? Iva qegħdin fil-Bibja. Ma meta nagħmluhom il-mira tal-mixja tiegħi fi Kristu, insejt il-qofol li huwa l-qalb tal-imħabba tal-Misier. Halleluja. Sajna l-arfin nħobbu. Bible College għamiltu. Nistudja sal-lum il-ġurnata għadni. U tiqaf qatt ma tiqaf. Morru fi ktib ta' per eżempju Mattew 6. Bħala pastor jiena jkolli nilbes ħafna kpipel. Counselor, marriage, whatever. Sometimes realtor, sometimes travel agent, daddy, brother, punching bag. Nilbes ħafna ruoli. Alleluja. Però fl-esperjenza tiegħi fil-26 sena Kristjaneżmu qed nitgħallem għax għadni ma wasalx li l-ikbar challenge tiegħi huwa mhux it-teoloġija imma kemm jiena nkun kapaċi nħobb il-oħti u l-ħija. Anka meta jweġġawni jew ma naqbilx magħhom u xorta naqbel nirrispettom. Issa jista' jkun li jiena weġġajtek u laqqas naf. U jekk weġġajtek jew jekk naf irid nindem ukoll, jekk naf. U jekk ma nafx aħfilli qed ngħidilkom bil qudiem aħfruli jekk xi darba weġġajtkom u ma nafx. Minix. Imma l-ilmi weġġani jekk hux pastor, leader, brother, sister, dil knisja oħra, irid nimxi dejjem xorta bl-imħabba. Xorta. Fl-aħħar mill-aħħar meta jiena nasal qudiem il-missier, qudiem il-mulej, mhux ħajli kemm taf mamma mija dak l-istudju li għamilt. Kemm jiena żammejt qalb il-missier dak kollu li għamilt. Għandi frażi jiena ftit ilu ktibta ilu tistgħu tfittxuha fuq il-Facebook page tiegħi. Ħafna Kristjani jiġġieldu jargumentaw mhux għax neċessarjament ma jaqblux f'dottrini imma mhux għax kollha għandhom qalb il-missier. Għax inti tista' tkun Kristjan ma fejn tidħol imbagħad il-qalb il-missier tista' tkun għandek karnali. Il-maturità fil-mulej ma titkejjilx b'kemm naf skritturi, versi u kapitli, dik toħodix għalija, jiġi se tgħid li ma mhux ħanaqra aktar Bibja. Aqra u studja. Imma dejjem tittipa li tżomm l-ispirtu tal-imħabba fiha. Għax l-istess verità tista' tweġġa' biha. U ġieli għamilta jien. Imma tititgħallem minnha, sekk għamilta tititgħallem minnha. Tititgħallem minnha. Aw aħna nafu li ħadd mhu perfett u kulħadd huwa suġġett li jista' jiżbalja. Imma jekk żbaljajt u taqaf u ġejt awer, itgħallem minna. Amen. Il-grazzja hija available għal kulħadd. Il-ħnina tal-mulej hija available għal kulħadd. Amen. Hallelujah. Praise God. Ma ħadd li Alla jgħidlek lessa ġbajt indejaqtni. Mattew kapitlu 6 isma' għadi. Isu li ħanibda minn vers Ġesu
ħanibda minn vers wieħed ħa. Qisu l-għamil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidru qudiemkom għax inkella ma jkollkomx ħlas minn għand missierkom li hu fis-smawiet. Mela dak li tagħmel tittamlu għax inti tixtieq toġob illa l-missier. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Għadu attenx tagħmel. X'inti tkun tagħmel opra tajba. U n-nies jibdew faħruk. Imma sa nafsi, x'jiswa jekk qed ifaħruk u qed tweġġa' l-ġisem ta' Kristu. X'jiswa? Dak li jrid il-qalb il-missier, qalb il-missier dik. Meta tagħmel karità, idejk ix-xelugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel emenija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi. U missierek qed tindoħ Ġesu kontinwament ta' xi xed iġibna konxi l-iktar tal-missier. Li jara dak li hu moħħbi irodlok hu. It-testimonianza li għandna kif smajn issa. Li jiena testimonianza ta' Adrian belħitni. Jiena ma rajtix. U ma nafx għaliex il-mulej birku daqshekk u ma qalli xejn fuqha. Ma talamniex permess. Għax Alla ra fis-sigriet. U Alla premjah fl-aper. Alleluja. Thank you Jesus. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor. Għax daw joħobbu joqogħdu jitolbu bil-wifqa fis-sinagogi u fit-sali bit-toroq. Da jfisser ħażin jitolbu bil-wifqa fis-sali bit-toroq. Mhux qul le. Jiġifieri il-motiv, x'inhu l-motiv? Biex tidher, biex jgħidu kemm int bravu jew kemm int brava. X'inhu l-motiv? X'inhu l-motiv jiena nidħol f'ċertu rqaqat u nkisser knisja? X'inhu l-motiv? X'ħan nieħu minnha di? X'ħan? Pawlu jitkellem fuq għadi fl-ewwel Korintin kapitlu 8, se naraw għadi. Għalhekk għodu attenti. X'inhu l-motiv li inti tuħu d-dritt tiegħek? Forsi minn lat ta' raġun għandek ir-raġun. Imma minn lat ta' prinċipju qed tweġġa' l-ġisem ta' Kristu. Ġesu jitkellem fuq għadi. Ġesu jitkellem permezz ta' fon Pawlu fuq l-ittri tal-Apostli fuq għadi. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom huwa ħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa. Ala qalbi warajk u itlob lil missierek. Eżis aħwa maħbuba prezzjużi tal-mulej kattolċi. Xejn Ġesu? Itlob lil missierek. Mhux itlob lill-ommi. Itlob lill-missieri. Issa hawnhekk diġà beda jsir revoluzzjonarju Ġesu. Għax kienu għadhom qatt ma jaralfu lil Alla bħala missierat. Ġesu qed jgħidulhom missieri huwa missierkom taf. Missierna. Kienet xi ħaġa revoluzzjonarja da li jintillu tmur tgħidilhom li Alla huwa missierek. Għalhekk qalulu inti mnejsa fejn tgħidilna li Alla huwa missierek. Taf xi tfisser li qed tgħidilna li inti Alla huwa missierek, li inti daqsalla ta'. Issa, taf li inti u jiena daqsalla? Issa taf li naf li bħalissa tex kemm qed jidaw li nies ma' ta' nies fuq il-YouTube u l-Facebook għax qedtilkom dik. Daqsalla ma jfissirx li jiena Alla nnifsu ta'. Jiġifieri ġabni fl-istess livell tiegħu u tellani miegħu. Għamilni bħalu. Bladnu bħalu, maħsul bħalu, għaddis bħalu, iġġustifikat bħalu, maħbub bħal ibnu. Ġesu x'qalinna? Bħal ma l-missier uħoblili, ekk uħoblilek da. Ġesu x'ġabna? Ġesu mhux ġabna taħtu da. Ġesu ġabna u għalina miegħu. Daqsu. Jiena naf li minix Alla l-Kreatur u l-Feddej u s-Salvatur tad-dinja. Imma Alla oġbu fil-kobor ta' naħba tiegħu li li u lilek jagħmilna daqsu. Fl-istess livell tiegħu. Halleluja. U itlob il-missier li hu fil-moħħbi.
U missirek li jara dak li hu fil-moħbi, irodlok hu. Intom ma titolbu toqgħodux tlabalbu bħal pagani, toqgħodux tlabalbu bħal pagani. Il-pagani jafuh il-missier. Mela meta aħna nlabalbu it-talb tagħna jsir bħal tal-pagani, qed nimmissja, qed niwru lina l-missier għadda ma nafux. Eżis Kattolċin Sara, inħobkom u nirrispettakom u naf li hemm ħafna minnkom għandhom qalbkom għal-mulej. Imma let's get this straight. Intom qed turu lid-dinja meta titolbu talb ta' treddin li ma tafux il-lala l-missier. Dawn minn għalihom li iktar ma jgħidu għax 50 darba issejjaħ li sezza biex mal-50 darba tiżimek. Iktar ma jgħidu minn għalihom iktar jinstemaw. Imma da jagħmluh għax il-lala missier ma jafuħx. Parantasi, marrit iweġġa lil ħadd imma bil-imħabba tal-mulej. Imkien ma naraw il-ħadd fil-Bibja jitlob xi darba lil Marija. Imkien ma naraw fil-Bibja Alla, Ġesu jew l-Ispiritu Santu jew l-Apostli jew id-Dixxipli jgħidulna biex nitolbu lil Marija. Imkien laqqas darba fejn xi darba Marija qaltilna biex nitolbuha. Dejjem jgħidilna Ġesu jitolbu lil-Missier. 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 Il-Alla dejjem se jaħlu missier. Lil-Marija dejjem se jaħra mara. Issa, m'hemm bżonn tkun taf ħafna matematika, jiena fil-matematika bniedem sempliċi, 1 + 1 equals itlob dejjem biss lill-Missier. M'hemm bżonn tagħmel xi 7 snin ċimiterju minn seminarju. Skużani, ma rridx inweġġa' lil ħadd, imma dik hija l-verità. U min huwa bil-verità, il-verità taħilsek. Halleluja. U Ġesu jgħidilhom tkunux bħalhom. Tkunux bħalhom. Jekk hawn xi ħadd minnkom għadkom tagħmlu talb ta' treddin, taf x'qed tgħidu intom lil Alla missier għadkom ma tafuhx. Għax missierkom jaf x'għandkom bżonn qabel ma titolbuh intom. Mela meta titolbu, jitolbuh hekk. Mhux jitolbu dit talba u jgħiduha 50 darba, jitolbu kif b'dan il-mod, kif hekk għandkom kif tidol. Missierna, Abba, li inti f'ismewwien, li tqaddes ismek u tibda tfaħru. Ħobżna ta' kuljum, insomma, u jgħidilhom li s-salta tiegħu tiġi fuq l-art u hekk issir ir-reda tiegħu. Isseħħ dak li jridu, jagħtina dak kollu li għandna bżonn, jaħlisna mid-denju mill-periklu u jaħfrilna dnubinna bħalma aħna naħfru lil min weġġaw lilna. Għax il-missier hekk jagħmel miegħek. Allura inti tkun qed tagħmel ma' ħadd ieħor dak li l-missier diġà għamel miegħek. Alleluja. Grazzi mulej. Meta jiena u inti nersqu lej il-mulej u din ħanamililkom għalikom kollha. Eżiż aħu isimgħuni. Kemm il-darba ninkoraġġikom biex intom tikkuntattjaw l-aħwa biex tinkoraġġuhom, tgħinuhom, tqattaw ħin magħhom, dak issejjaħ discipleship. Tqatta' ħin ma' dak li jkun biex tgħinu, issaħħu. Tużawx dawk il-meetings bħala meetings ta' gossip kontra l-pastor jew kontra l-Knisja għax kun qed tagħmlu xogħol tad-demonju. Imma intaqgħu mal-aħwa, ħeġġuhom, inkoraġġuhom u żommu l-qalb tal-missier f'dak il-meeting. Li jiena qiegħed hawnhekk biex ngħinek, jiena qiegħed hawnhekk biex ninkoraġġik. Però simgħuni, għal dawk li intom tixtiequ tagħmlu dan ix-xogħol li suppost kollha kemm inkom. Tibdewx billi tgħidulhom fuq id-demonju. Ibdew billi introduċuhom fuq l-imħabba tal-Missier. Eżaż aħwa. Ġesu fil-ħajja tad-dinja għatta bosta snin isir jaf il-Missier. U mbagħad iffaċċja d-demonju wara 30 sena. Ħafna mid-drabi aħna nsiru Kristjani nibdew niġġieldu mad-demonju.
bil-kontra. Issa, naf li d-demonju ħajġi kontrik u ħajprova jtelfek u jfixklek. U iva jeżisti d-demonju ħajprova jfixklek. Imma qabel ma tibda titgħallem kif tkeċċi x-xjaten u titlob u titrijat u tferfer u taqbes u dawn kollu. L-ewwel is-soda fl-imħabba tal-missier għalik. Tidnejlek għaliex? Morra fik tib tal-Lut. Kapitlu 13. Kapitlu 13 tal-Lut. Hallelujah. Thank you, Lord. Iktar ma jiena insirna fl-imħabba tal-missier, ħatamil li differenza kif ħanaġixxi miegħek. Kif ħanaġixxi mal-aħwa. Iktar ma nsirna fl-imħabba tal-missier, kif neħħendelja niddilja mal-problemi tal-ħajja tkun differenti. Minflok niddispra, għandi fiduċja sħiħa f'dak li ħabni. Iktar ma tkun taf kemm int maħbub minn missierek tas-sema, iktar m'intix ħatkun anzjuż, iktar mhux ħataqabdek depression. Iktar ma tkun taf kemm int maħbub u kemm Alla ħabbek, iktar tipprova toqgħod attent li dak li tagħmel ma jġarrafx il-ħadd ieħor. Ma żidlix il-pastor xogħol iktar. U napprezza. Thank you. Qed tifhmu? Alleluja. Issa huwa xtajt Lut kapitlu 5. Tkunux mogħtija r-rejba tal-flus, kunu kontenti b'dak li għandkom għax Alla stess qal jien minix se nħallik anqas se nitilqek. Kulħadd jgħidha Ġessu, grazzi missier li inti m'intix ħadd ħallini u m'intix ħadd titlaqni. Iktar ma nkun naf din il-verità jien, iktar ma nkun naf li Alla huwa miegħi, imma anke żbaljajt pastor, u jekk mort ma' waħda l-mulej jaħfilli, iva, u tqول jaħfilli. Indem u jaħfilli. Għax pastor jiena xrobt. Jekk jabdak laċ iġrob. Skonx tixrob. Għax jerġajt pejjibt. Il-mulej jaħfilli, u bala li. Alla dejjem jaħfilli. Jekk inti taf, jessir taf għax jessir taf iktar u iktar, xi mħabba kbira Alla l-mulej għandu lejk. Ma tibqax once li inti tsir taf il-mħabba tal-missier, ma tikkwestjonjax iktar jekk jaħfillekx. Once li tkun taf l-mħabba tal-missier, ma tikkwestjonjax iktar jekk jipproteġikx. Ja once li tkun taf kemm Alla l-missier iħobbok, ma tikkwestjonjax iktar jekk mhux ħajfejqek. Once li inti tant tkun taf iktar kemm il-mulej li Alla l-missier, nisimgħuni aħwa. Kemm minnkom intom temnu li nħobbkom? Issa jiena ħanidkom il-verità quddiem Alla, tidwa l-verità? Nħobbkom. Imma min għales li noqtol l-ebda wieħed mill-wliedi ma għall-ebda wieħed minnkom. Ġifieri jekk ikun hemm żewġ għażli, you better say your last rites. Għax jien ħanażel li neħles il-libni. Sakemm fejn m'għandix nażel, ħansalva lilek. Mela xi mħabba tal-ġenna l għandu. Biex għażel lili u lilek u l-ħessil li kontinwament intuħ u xorta għażel li l-libnu jmur jibbiċċer fuq is-salib. Dik imħabba? U meta jiena aktar ma nifhem dik l-imħabba, iktar nifhem kemm nixtieq li nimxi b'imħabba ma' hija u ma' oħti. Anka ma' min ma ħaqgħux. Għax fil-veru sens tal-kelma, ħadd ma ħaqqu. Alla ma ħaqnix għax ħaqni. Alla ħabni meta ma kienx ħaqni u għalli ħobb il-ħuk, ħobb il-aħtak, anka meta ma ħaqhomx. Għax hekk ħabbejtek lilek.
ħobb dak il-pastor li għal kontra tiegħek, ħobbu ġorda. U jekk tiġi xi opportunità biex tgħid xi ħaġa kontra tiegħek, tgħid xejn. Birku. Ara xtajn. Isma'. Jien ma nitilqekx u min issa nħanlik. Għalhekk mela nista' ngħid bil-qalb kollha il-mulej u għal-għajnuna tiegħi jien ma nibżax. Eżaż aħwa, meta jiena xi kultant jiena l-aħwa ġieli jkun hemm xi kultant hemm xi ħadd jgħid li passer inti kif ma tibżax? Għax jiena kieku nibża mix-xitan. Ġieli għal welidi. Mistrina, pastor, jew per esempio xi ħadd jaraw xi ħadd qed jimmanifesta u joħorġu ix biża. Inti kif ma tibżax, pastor? Mhux ma fik xi raġel sek pespos. Sewwa, ma nibżax illegalix. Mhux għax naf minn x-xitan, għassirt naf minħabba tal-Missija. Kemm ħabni l-Missija li naf li huwa miegħi ma jitlaqni qatt, ma jibbandunani qatt. U m'hemm bżonn irid nkun naf li ikkrossjajt kollox, din għamilta, ups, di baqali, meta se nagħti għal xejn. Naħseb waħda jiena u inti bl-għajnuna u bil-grazzja tal-la naslu l-ġenna, taf x'ħad tkun l-ewwel kelma? Diġà naf. Kelli revelation. Wow! Dik ħad tkun l-ewwel kelma tiegħek. Kif tidher quddiem Ġesu. Għax l-imħabba li bl-Ingliż emanate state li toħroġ minnu id-dewbek. U l-imħabba ta' Ġesu hija l-imħabba tal-Missija. Aħna nafu kemm ħobbna Ġesu, imma x'ħabbna mill-Missija. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 8, hemm ħafna x'ngħidilkom, imma ħafna minnkom ma tifilħux għalissa għalih. Nixtieq ta' ngħidilkom, Ġwanni pereżempju, morru fi ktieb ta' fettilkom l-ewwel Korintin 8. Jiena u inti biex nitalmu l-imħabba tal-missier tħares lejn id-dinja. Jiena ringrazzja Alla kelli missieri immens tajjeb. Ngħidilkom minn qalbi li kelli nerġa' nitwiled fid-dinja. Ngħidu lill-mulej tini l dak il-paparġa. Daqshekk nirringrazzja Alla għall-missieri. Imma anke missieri għalkemm Alla użah biex iwettili triq iktar, forsi xi wħud minnkom ma kellkomx dik il-fortuna. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-imħabba tal-missier tas-sema ma tixxabaħx mal-imħabba tal-missieri. Ġesu jgħidilna, intom li intom żiena u tafu tagħtu qod jittajba lil uliedkom. Kemm iktar mhux l-istess, kemm iktar il-missier jagħtikom qod jittajba meta titolbuh. Fi ktieb ta' Luqa kapitlu 11 vers 15. Ħansasikom mistoqsija. Ġesu jgħid li il-missier jagħti lill-Ispiritu Santu meta titolbuh. Għaliex għandek ċertu Kristjani u li jridu joqogħdu attenti daw il-Kristjani li ma jmorrux jagħmlu xi dnub serju kontra l-Ispiritu Santu. Imma għandek ċertu Kristjani li fejn jidħol l-Ispiritu Santu li huwa l-Ispiritu tal-Missier jew jaqtaħ barra, jew xi wħud jazzardaw mingħajr biża' tal-Alla jgħidulu dak ix-xitan, jew għax titkellem bil-lingwi jgħidulek dak mhux mill-Ispiritu Santu dak mid-demonju. Għodu attenti tgħidu dawn l-affarijiet. Ngħidilkom għaliex jgħidu dawn l-affarijiet. Ngħidilkom għaliex ċertu Kristjani jaħsbu li l-lingwi ġej mid-demonju għax ma jafux il-Missier. Il-Missier laqqas jaf, il-Missier tas-sema laqqas kien kapaċi jkun missier tajjeb biżżejjed li jekk titolbu l-Ispiritu Santu ħajtek id-demonju. Għax hawn hekk qed jgħidu.
Intom li titkellmu bil-lingwi dak bid-demonju. Jiġifieri sa nafti, ma lejna tlabtu mulej. Missa qaddis. Inti qed li tidher tidolbok l-Ispirtu Santu, tagħtini l-Ispirtu Santu. Daw qed jgħidu li jiena tlabtak l-Ispirtu Santu minn flok tgħid id-demonju. Għaliex qed jagħmlu dal-iżball gravi? Għax ma jafux l-imħabba tal-Missieħ. Kemm hawn minnkom missirijiet jekk it-tifel jew it-tifla tiġi tgħidlek jiena tini l-ikoll inti titfalu xi skorpjun ġol blad. Jew inkella tini ħobża, tini biċċa toast u titfala xi petta żarbun. Jekk hawn xi ħadd minnkom hawn, ejduli ħalli noħroġilkom ix-xitan minn ġofikom is-sasdih. Għax dak huwa l-missier li jiġi biex joqtol ikisser u biex ifarra. Eżis Kristjani, waqt li intom qed tikbru timmaturaw fil-Kristjaneżmu fil-mixja tagħkom fil-mulej. U jekk tiżbalja int minn int tkun ilek ilek 10 snin u 20 sena qegħdin sena fil-mulej, l-imħabba tal-missier ma tbidlitx għalik. Għadem. F'daqtax qalbek tgħid immaġina kont vera. Vera, kont taf. Għandek taf biżejjed issa. Imma jekk żbaljajt li l-imħabba tal-missier ma tbidlitx għalik. Ma tbidlet qatt lejn. Ix-xitan imma, peress li x-xitan jaf kemm huwa importanti dan is-suġġett. X'jipprova jagħmel? Ipenġilek il-lala l-missier li huwa kontra tiegħek. Meta l-missier huwa favur tiegħek. Meta int għandek nies tant tagħmlu ħażen fid-dinja. Hawn xi wħud minnkom intom lili kontu tagħmluni nidher qaddis meta kont fl-ar tiegħi. Għax tant kontu mħassra fid-dinja, il-ħażen tagħkom u l-ħażen tiegħi kontu tagħmluni nidher qisni qaddis. Kif salvakom ilkom il-mulej? Kif irnexxielkom issalvaw xorta? Għax fejn joktor id-dnub, hemmhekk kienet ħafna kbar. Nimħabba tal-Missieħ. Halleluja. Halleluja. Lil min ħafna ġie maħfur. Dak il-persuna jħobb ħafna. Fejn qedtilkom biex tmorru? L-ewwel Korintin 8 qed tieħdu piġi. Grazzi Ġesu. L-ewwel Korintin kapitlu 8, grazzi Jeżis. Kapitlu 8, araw malaj. Vers 1. Ħa naqralkom dil-biċċa, vers 1 minn met-tieni biċċa. Nafu li l-koll għandna l-erf. Nafu l-koll kemm aħna għandna l-erf. Imma l-erf waħdu jonfħok, ikkabrek, jagħmlek prideful. U għabli ma tindunax. Ħadd ma jkun fil-ħodu jgħid kemm nixtieq inkun prideful. Ħafna minna kienet Hagin di kien jgħidha. Kien jgħid il-Kristjani meta jidimbu, dejjem jidimbu fl-erja tal-imħabba. Dejjem. Jew fl-imħabba lejn il-Missieħ, jew fl-imħabba lejn l-aħwa. Dejjem. Il-nota. Semmi l-imdnub trid. Jekk nara l-pornografija, jien qed nonqos lejn il-Alla l-missier li ħabni, u qed nonqos lejn Marti, u qed nonqos lejn il-ġisem ta' Kristu. Jekk jiena nisraq, jiena qed nonqos lejn Alla l-missier, u jiena qed nonqos lejn il-proxma. Jekk jiena inħarref u nikdeb kontra xi ħadd, qed nidneb fl-imħabba tiegħi lejn il-missier, u qed nidneb fl-imħabba tiegħi lejn lejk jew il-proxma. In-nota jiena u inti bħala Kristjani dejjem nidimbu fl-erja tal-imħabba. U Alla li jrid minni u minnek mhux nikbru fl-arfin l-iktar importanti. Importanti biżżejjed għax il-Bibja tgħidilna li intom il-poplu jiġġarraf, il-poplu tiegħi jiġġarraf minn qasa għarfin. Però f'Romani kapitlu 1 Alla jgħid li hemm poplu li bidlu l-arfin ta' Alla ma l-arfin. Is-siġra
nitkellimna f'tidilu fuqha x'inhi? Minflok ħadu mill-frotta tas-siġra tal-ħajja li hija Kristu li wkoll fi ktieb ta' Ġwanni kapitlu 15 tgħid li huwa Alla l-Missier li huwa jagħti l-ħajja. Gidmu minflok il-siġra tal-għarfien. U llum jekk ma noqgħodux attenti, jina u inti nistgħu nikdmu l-istess nerġgħu nikdmu is-siġra tal-għarfien u toqtolna minflok niklu mill-frott li jagħti l-ħajja. U l-frott li jagħti l-ħajja huwa l-imħabba tal-Misier. Halleluja. Thank you Lord. Isma'w għażiżaw. Nafu l-koll għandna l-erf. Imma l-erf waħdu jineffaħna, jonfoħna. L-imħabba tibnina. Ħantik eżempju, jekk inti tħossok dawn, jew jien nħossni dawn. Ħossni ħażin. Jiena mhux xi biċċa teoloġija għandi ftit. Imma kelma ta' kuraġġ, ta' mħabba, ta' sapport. Dik ħatejni. Mhux amen. All right, ma fija xejn ħażin li tgħid l-isma' għawdu l-iskrittura għalik passa biex tinkoraġik. Jista' jkun tajba wkoll. Ma fl-aħħar mill-aħħar xi ħaġa li ħatibnini li turini li hemm imħabba tal-għalija. Alleluja, ismawni. Jekk xi ħadd jidillu li jaf xi ħaġa, għadu ma fehm xejn. Jekk jidillu hemm xi ħadd li jaħseb għadu ma fehm xejn jekk jaħseb li jaf xi ħaġa. Għaliex għadu ma fehmx kif għandu jkun jaf. Tafu kemm tafu qatt ma tafu biżejjed. Però fuq l-imħabba ma tistax tgħid. Ma tistax tgħid. Għadu ma jħobbniex biżejjed il-mulej. Jekk xi ħadd iħobb il-Alla, mhux jekk xi ħadd jaf issa toħdunux ħażin. Importanti, kruċjali li tkunu tafu l-kelma tal-Alla. Infatti jekk tkun taf il-kelma tal-Alla hija dik li ħadd issaħħak biex inti tkun taf l-imħabba tal-Missier, għax inti jiena u inti irdu nsiru nafu l-imħabba tal-Missier biex. Mhux billi naraw il-YouTube, jew naraw jien naf xi Netflix, sewwa imma li naqraw il-kelma. U mill-kelma mhux nieħdu biss erf jew għarf in-knowledge, imma naraw il-qalb tal-Missier. Jekk xi ħadd iħobb lill-Alla, lil dan Alla jarfu. Ġifi mhux min jaf ħafna, ma min ħobb ħafna. Issa aħna nafu kemm importanti l-kelma. Amen. Mela dwar l-ikel tal-laħam offerti lill-idoli, dwar il-vaċċin, dwar il-maskli, dwar il-passaporti, sewwa ħadd mu Alla ħlif wieħed. Mawla fejn ma xejn. Imqar jekk hemm hekk imsejħallat jew fis-sema jew fil-ard insomma whatever. Idoli u mhux idoli. Għalina l-importanti li Alla hemm Alla wieħed il-Missier li minnu ġej kollox waħna bih neżistu wieħed il-Mulej Ġesu Kristu li permess tiegħu sar kollox waħna li neżistu. Ma mhux kulħadd għandu l-erf. Xi wħud billi kienu mdorrija l-idoli, hawnhekk qed jitkellem jiġifieri, jekk inti ħadd ikoll il-laħam, jekk inti ħadd tagħmel xi ħaġa. Pawlu qed jgħid li ħaddajjef jew ħatweġġa' brother li għandu m'għandux ċertu maturità f'dak l-erja, tagħmilx. Għax inti tippreferi dak il-brother ma jġarrafx, ma tweġġawx jew ma tfixklux. Għax inti tippreferi dak il-brother fuqek innifsek x'taħseb inċidilek inti ma tfixklux, ma tiskandalizzax jew tiskandalizzaħħiex jew whatever. Qisu lill-libertà tagħkom ma tkunx ta' tfixkila d-dajfa. Jekk xi ħadd jara lilek li jintaref fuq il-mejda insomma, da ġifieri xi kultant aħna nużaw il-libertà tagħna, ġifieri aħna għandna libertà glorjuża lil mulej tagħna. Imma fejn jidħol l-imħabba
xi kultant li maħabba għalik tittieqaf tagħmel stop u tippreferi l-ħuk qablek. Tippreferi l-knisja qablek. Tippreferi s-saltna qablek. Alleluja. Grazzi mulej. Grazzi mulej qaddis. Eżez aħwa. Meta jiena nitgħallem iktar ma nikber fl-imħabba tal-missier. Daw l-affarijiet huma ħanalqu ftit sekondi oħra. 1. Kull jum ikber siraf minnu l-missier. Issir taf minnu l-missier billi taqra l-Bibja tħares lejn kliem Ġesu. Infatti, xi ħaġa interessanti, meta taqra l-Vanġeli, Ġesu jitkellem fuq għal l-missier ħafna. Jisemmi l-Ispiritu Santu, però Ġesu ftit li xejn isemmi ir-revelazzjoni li ġabunna l-epistoli, l-ittri ta' Pawla speċjalment. Ftit li xejn jisemmi min aħna fi Kristu. Iktar li jitkellem Ġesu f'inhu l-missier. L-epistoli issa x'jalmuna f'min aħna fir-relazzjoni lejh, fil-pożizzjoni tagħna lejh. Amen, għax issalla l-missier permezz l-Ispiritu Santu jiġi jammar fina. Ftakru dak il-kunċett kien totalment ma kienx fil-pedamenti tal-lut, Alla jammar fija. X'inti tajt? Ma kienx jeżisti dak il-kunċett. Aħna dawn la fejn naħduhom voganti ta' smajnihom ħafna. Amen, halleluja. Mela tibda tallem, ibda siraf minnu. Xi jħobb, xi interessah. Ħanispiċċa b'di. Iktar ma jiena u inti nitalmu l-imħabba tal-missier, iktar nitallem kif naħfer. Iktar nitallem kif inħobb. Iktar nitallem kif nisma. Ħafna minna għandna bżonn nitallmu nisimgħu. Nibda minni. Iktar nitallem kif Alla l-missier jisma' t-talb tiegħi u jirrispondini u jwettaq dak li talbu. Iktar ma nsirna fil-Alla l-missier, iktar nitallem nimxi bil-paċenzja ma' ħadd ieħor. U daw l-affarijiet jimmaturawni. Halleluja. Glorja lilek minn qadis. Il-kelma l-arfin, iktar ma nkolli arfin, iktar nakkumula informazzjoni. Iktar ma nsir naf l-imħabba tal-missier, iktar nara trasformazzjoni. Issa aħna bħala Knisja River of Love, m'għandniex għalfejn nażlu waħda jew l-oħra, mhux qed jgħidlek hekk Alla. Imma tagħmel xejn fejn jiġi għall-arfin, fil-maturità ta' arfin, tagħmel xejn għad-drittijiet tiegħek, il-libertà tiegħek, tagħmel xejn barra mill-imħabba tal-missier. Ħalli dak li tagħmel dejjem jibni u ma jġarra fil-ħadd. Alleluja. Grazzi mulej. Ejja nqumu bil-wifqa. Grazzi mulej. Itolbu miegħi. Itolbu miegħi Jeżis. Halleluja. Grazzi Ġesu. Ejja nbaxxu rasna u fl-istess ħin ħanaqralkom din l-iskrittura. Tieni Timotju 2, din l-iskrittura qrajtilkom kemm il-darba l-aħħar. ħanaqra għalija u għalik, ħanaqrawa għalikom dawk kollha li intkom għandkom sejħa fuq ħajjitkom ta' ministeru. Li suppost kollha kemm minnkom u jala l-koll kemm minnkom tqumu u you answer the call of God over your life. Vers 22. Aħrab il-ġibdi tal-ġisem. Fittex bil-ħerqa, s-sewwa l-fidi, l-imħabba tal-missier u slim. Fl-imkien ma dawk li jsejħu l-mulejn, b'qalb safja. Ismawni aħwa, tindaħlux, fi kwistjonijiet boloħ u bla aqal. Għax taf li dawn iġibu l-ġlied, minnu l-qaddej tal-mulejn m'għandux joqgħod jitlewwem, immandu jkun ħlejju ma' kulħadd, jinqala biex jgħallem b'ħafna paċenzja, iwiddeb bil-ħlewwa lil dawk li ma jaqblux miegħu u ħassib minn mhux ħaqbel miegħek.
għandu mnejn Alla l-missier jagħtihom l-indiema u hekk jarfu il-verità u jiġi f'sensjom. Eżiż aħwa hemmhekk Pawlu qed jgħid lil Timotju bħala pastor, meta jgħid dawk kollu ma għaddejja tal-mulej li naħarbu kwistjonijiet li mhumiex ta' fejda, mhumiex werti. Fil-ġisem ta' Kristu ħajkun hemm diversi views fuq diversi setturi. Jina u inti rridu nifokaw fuq Kristu, fuq dak li huwa essenzjali u dak li huwa fundamentali. L-affarijiet li huma sekondari mhumiex worth it. Ma jibnux il-saltna, ma jibnux il-laħwa. Amen. Ejna tolbu għazizawu. Misri għaddis ringrazzjawk il-lejla ta' din il-kelma li jinta taddilna u għattallimna li f'daw iż-żminijiet iktar. Kemm importanti li aħna nsiru nafu l-qalb tal-Missur li maħabba tiegħu biex dak kollu li nagħmlu fil-talim li nirċievu, fil-maturità li aħna qed nikbru fiha. Ma naturaw qatt barra minn li maħabba tiegħek. Bole għaddis, bl-erf tal-Ispiritu Santu għallimna biex dak kollu li aħna nagħmlu u ngħidu nagħmlu ħdejja minn bżewwaq li maħabba tiegħek missier. Għal-glorja tiegħek mulej. U kompli birek il-Knisja tiegħek, birek il-laħwa sew ta' din il-komunità u dawk komunitajiet oħrajn u tal-Knisja globali tiegħek il-ġisem kollu ta' Kristu ta' Malta u Għawdex. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Il-lejla s-saħwa grazzi tal-ismajtu. Nispera dan il-klim kien ta' beni għalikom, ta' koraġġ. Amen. Halleluja. Pija s-saħwa da' kolla li jintom fuq Facebook, YouTube, jak kint il-lejla t-xitati ħajtek il-Kristu. Mura ġwan il-rida. U istiden il-ġesu. Iġef ħajtek. U għamlu s-sit tijak, u s-salvatur tijak. U siraf li mħabba li għalla għandu għalek. Tal-ġen. U pija nistidnukom biex intkom kunu maħna unek kun narta 4 u narta 6 fil-7 fl-10 u l-ħad fil-10. Pija, God bless you, narawkom il-program il-misi.